77 vot kontra il-31 li ġab ġo mifsud Norman Darmanin Demajo huwa il-President il-ġdid tal-Malta Football Association. Huwa ġie elett waqt il-laqgħa ġenerali annwali li sar fis-Centenary Hall fin-Centenary Stadium f'Taqali. Bekk Darmanin Demajo se jkun qed jieħu post ġo mifsud li kien ilu fil-kariga għal dawn l-aħħar 18-il sena. Fl-ewwel kumenti li tagħmel li sar magħruf ir-riżultat Darmanin Demajo qal li delegati fehmu l-messaġġ tiegħu u saħaq li dak li ġara hija rebħa għall-futbol Malti u bidu ta' era ġdida. Huwa rringrazzja lil ġew mifsud iżda qal ir-riżultat wera li d-delegati jridu bidla. Norman Darmanin Demajo qed iwieħed li fit-tliet snin li ġejjin se jinvesti iktar fil-klabs Maltin u Awċin biex ikollhom faċilitajiet adekwati. Huwa diġà identifika biċċart fin-nofsinhar ta' Malta biex jinbena stadium ġdid għall-użu tal-klabs. Matul il-kariga tiegħu Darmanin Demajo se jaħdem fuq il-modernizzar tal-faċilitajiet eżistenti fejn jintlaq il-futsal, kif ukoll il-bini ta' faċilitajiet ġodda tal-futsal fiċ-ċentru ta' Malta. Darmanin Demajo beħsibu jintroduċi pakketti finanzjari ġodda għall-klabs, privileġġi ġodda lill-klabs tal-Premier, introjtu ikbar minn Gate Money, Dipartiment tal-Awdituri fit-ħaddim tal-UEFA Hat-Trick Program, forma ġdid tal-kampjonat, inizjattivi ġodda fil-qasam tal-Youth FA, Goals UEFA, is-settur tal-referees u l-coaching. Minn barra l-ħatra ta' Darmanin Demajo saru wkoll l-elezzjonijiet tal-amministrazzjoni ġdida għal 3 snin li ġejjin. Alex Manfre, Carmelo Bartolo u Ludovico Mikallef ġew eletti fil-kariga ta' viċi presidenti meta ġabu 78, 77 u 67 vot rispettivament biex tilef postu Peter Fenek li ġab 52 vot. L-elezzjoni għal posta teżorier ma sarriċ wara li Alex Manfre ġie elett viċi president u Paul Buġeja irtira il-kandidatura tiegħu biex bekk ġie elett Antoine Portelli. Saru wkoll l-elezzjoni għal ħatra ta' 14 il-membru ordinarju fil-Kumitat Eżekuttiv tal-MFA.